Akkademiċi flimkien ma' studenti mill-Università ta' Malta permezz tad-Dipartiment tal-Metallurġija u d-Materjali fiħdan il-Fakultà tal-Inġinerija ħolqu proġett li se jgħin fis-settur tas-saħħa. Dan hekk kif permezz ta' riċerka se tkun qed tgħin lil dawk li jkunu tilfu biċċa sew minn għadma bħal meta wieħed ikun involut f'inċident ta' traffiku jew minħabba raġunijiet ta' mard. Dwar dan il-proġett tkellimna mal-professur inġinier Joseph Buħaġar fejn spjega kif is-soltu f'każijiet bħal dawn professuri mediċi jieħdu għadma minn post ieħor u jpoġġuha fil-post fejn wieħed ikun tilef l-għadma tiegħu. Spjega magħna kif dan il-proġett iwassal biex jitpoġġa oġġett tal-metall flok dik l-għadma li l-persuna ikun tilef. L-ewwel aħna naraw is-CT scan, mis-CT scan mbagħad nitrasferuxxu l-informazzjoni f'3D model, dak it-3D model jiġi printed bil-plastik, imma l-implant tagħna mhux magħmula mill-plastik. Allura li nagħmlu l-implant minna nnifisha toħroġ itwaħħal, inwaħħlu fuqu powder ta' trap magħmul mill-ħadid, u mbagħad indaħluh ġo forn u prattikament nirreplikaw ix-xejp tal-plastik għal oġġett tal-metall. Il-professur Buħaġar spjega xi jwassal permezz ta' din ir-riċerka fejn permezz tiegħu persuna mhux se jkollha biċċa għadma minn post ieħor f'ġismu. U prattikament l-għadam li huwa ħaj, li huwa magħmul minn ċelloli, jidħol fl-implant tagħna, jidħol fil-pori tagħha, u mbagħad bil-mod il-mod minħabba ovvjament li hemm il-likwidi ġo l-għadma l-implant tagħna tibda ssaddat u tibda titlifa. Imma l-implant huwa importanti ħafna li jkun tal-metall fil-bidu. Xin l-għadma tibda tirreplejsja inti l-implant ma tridux aktar u allura idealment ikollok l-implant prattikament imneħħi kompletament. Waqt żjara li jagħmel f'dan id-dipartiment, il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici faħħar kif dan qed isir permezz tat-talent Malti. Nemnu li dawn is-soluzzjonijiet ħajtejbu l-ħajja tan-nies se jkollhom ukoll impatt pożittiv għaliex jistgħu joħolqu l-postijiet tax-xogħol, joħolqu ġid ġdid u anke għaliex qegħdin inkomplu nsaħħu it-tagħlim u r-riċerka li għandna f'pajjiżna. Dan il-proġett bl-isem ta' Bajosa sar fuq medda ta' 3 snin u sar minn fondi tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija li ammonta għal €250,000. Il-professur Inġinier Buħaġar spjega l-importanza ta' dawn il-fondi biex sar proġett bħal dan. Tattira student li lesti għatta 3 snin u nofs, 4 snin jagħmel riċerka full-time trid tħallsu. Tajjeb, u b'dawn il-fondi jippermettuna nħallsu pereżempju student full-time fuq 4 snin fejn ikun jista' jagħmel prattikament il-PhD tiegħu.